Perit, dħalna f'fażi ġdida f'dan il-proġett. Se nkunu qed naraw ġdid minn nhar it-tnejn li ġej. Mela, nhar it-tnejn li ġej, il-pubbliku wara d-disa ta' filgħodu se jara tibdil sostanzjali. Għaliex il-proġett issa għandu ma' 80% lest u se nibdew niftħu gradwalment it-toroq li bnejna mill-ġdid. Dawn it-toroq kif qegħdin taraw warajja huma kostruzzjoni tal-underpass, il-formazzjoni ta' roundabout u flyover. Ma' minn nhar it-tnejn li ġej il-flow għal wara l-minin ta' l-Kirkop, ġifieri dik li taqdi l-ħula ta' Żurrieq, Mqabba, Safi, Trendi, eccetera, se jkun iktar faċli li se jużaw il-roundabout u jibqgħu sejrin dirett. Il-flow lejn l-airport u lejn Ħalfar se tintuża parti mill-underpass li qiegħda warajja u wkoll mela allura daw se jkollhom flow iktar dirett għaliex qabel dan it-traffiku kien qed immerġat flimkien, issa din nifirduhom u ovvjament se jkun hemm flows iktar faċli.